Għaddejjin b'ritmu tajjeb ix-xogħlijiet fuq il-bini tal-Ispazju Internazzjonali tal-Arti Kontemporanja ta' Malta, il-MIKAS. Il-kostruzzjoni issa waslet fit-tielet fażi jekk kif għaddej ix-xogħol fuq il-binja tal-Gallerija tal-Arti, binja li hija mifruxa fuq medda ta' 4,000 metru kwadru fuq 4 livelli. Din il-fażi hija possibbli permezz ta' investiment ta' 13 miljun euro, b'7.6 miljun euro ġejjin mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Din il-binja se toffri spazji għall-esibizzjonijiet u l-installazzjonijiet artistiċi kontemporanji, kemm Maltin kif ukoll barranin. Preżenti waqt żjara li saret fuq is-sit ta' kostruzzjoni kien hemm il-Ministru għall-Arti Owen Bonnici li stqar li mat-tlestija tiegħu dan il-proġett se jpoġġi lil Malta fuq il-mappa internazzjonali tal-artisti u ta' kull min iħobb l-arti kontemporanja. Apparti minn hekk huwa nnota li permezz ta' dan l-investiment il-Gvern se jkun qed jirreġenera żona mdaqsa li qabel kienet kompletament abbandonata. Il-Ministru Bonnici spjega li mat-tlestija ta' dan il-proġett in-nies se jkollhom spazju miftuħ ieħor iddedikat għall-arti. Għandu lan illi jagħti lura lill-familji Maltin u Għawċin spazji miftuħa, spazji pubbliċi li qabel kienu abbandonati. Infakkar illi qed nitkellmu fuq proġett ta' iktar minn 12 il-tomna illi qed isir fażijiet differenti. U għandna allura dan il-proġett li huwa qalbna ħafna u aħna m'għandix dubbi li ħajnżel tajjeb immens mal-poplu Malti u Għawċi kollu. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Chris Bonnet li nnota li din il-binja se tkun l-ewwel spazju nazzjonali f'pajjiżna iddedikata biss għall-arti kontemporanja. Huwa stqar kif dan il-proġett huwa xhieda ta' gvern li jagħmel użu mifrux ta' fondi Ewropej biex kull faxxa fis-soċjetà tieħu dak li hu tagħha. Il-fondi Ewropej jintużaw f'kull faxxa tas-soċjetà tagħna u dan il-gvern dejjem kien kommess illi jara illi anki l-aspett kulturali, l-aspett artistiku igawdi wkoll mill-iżvilupp massiċ li sar fil-pajjiż propju f'dawn l-aħħar 9 snin. Dan huwa proġett li huwa xhieda ta' dak għax huwa proġett illi se jara li jimla ħofra illi kellna sal-lum fejn l-artisti ma kellhomx post adekwat fejn jkunu jistgħu jeżibixxu x-xogħol tagħhom u se jkun ukoll attrazzjoni turistika il qudiem biex anke l-ekonomija tagħna tkompli tikber u tkompli tifjorixxi.